Wara l-karti tal-eżami copy u paste li kellhom fi frar, l-istudenti tas-Sekondarja tal-Istat issa ċans li ma jkollhomx eżamijiet tal-aħħar tas-sena fil-Malti u fil-Matematika. Dan minħabba nuqqas taqbil bejn il-Union tal-Allima u l-Gvern dwar piżijiet żejda li qed ikollhom iġorru l-allima ta' dawn iż-żewġ suġġetti, riżultat tan-nuqqas ta' allima. Il-President tal-MUT Marco Bonici qal li diskussjonijiet mal-Ministeru li saru nhar il-ġimgħa baqgħu ma waslu għall-ebda żblokk fis-sitwazzjoni u għaldaqstant l-eżamijiet tal-istudenti għadhom dubjużi. L-inkwit f'dawn id-dipartimenti ilu jippersisti u din mhux l-ewwel darba li hemm inċertezza jekk hux se jsiru l-eżamijiet. Fil-fatt fi frar li għadda d-dipartiment ukoll sapruħu f'din is-sitwazzjoni li mbagħad ġiet riżolta ta' malajr mid-direttorat li qabad 4 karti tal-eżami ta' snin ta' qabel u għamel copy u paste biex ħejja karti tal-eżami fl-aħħar momenti. Issa jidher li reġa' miċ-ċans li jiġri l-istess hekk kif kapijiet tad-dipartimenti tal-Malti u l-Matematika kif ukoll EOs fl-istess dipartimenti għandhom direttivi biex ma jippreparawx karti tal-eżami minħabba nuqqas kbir ta' għalliema. Dawn l-eżamijiet huma importanti għall-istudenti tas-sekondarja aktar u aktar għal dawk tal-10 sena li għalihom ikunu l-aħħar eżamijiet annwali qabel dawk tal-matrikola u li allura jservu ta' gwida biex jaraw fejn jinsabu fl-istudji tagħhom. Il-President tal-MUT qal il-Union kienet ilha minn Novembru twissil il-Ministeru dwar in-nuqqas ta' riżorsi. Dakinhar huma taw direttivi industrijali iżda minn dakinhar baqa' ma sar xejn. Dawn id-direttivi inkludu ordnijiet biex għalliema u kapijiet tad-dipartimenti ma jippreparawx u ma jkorreġux karti tal-eżami fis-suġġetti rispettivi tagħhom.